L-antropologu Mark Anthony Falzon jgħid li f'pajjiżi fejn daħal id-divorzju, il-valur tal-familja għadu importanti ħafna, tant li ħafna jagħmlu minn kollox biex isalvaw iż-żwieġ tagħhom. Isostni li min qiegħed jgħid li bid-divorzju se jitkissru l-familji fis-soċjetà tagħna qiegħed biss ibeżżaw jagħti stampa mhux ċara ta' x'qed jiġri barra. Mark Anthony Falzon jgħid li nhar is-Sibt li ġej hu se jivvota iva. Isostni li l-vot li se jittieħed mhux biex tiġi regolata xi realta ġdida u li nħolqot issa fiż-żwieġ, iżda biex tiġi regolarizzata realtà f'Malta li ilha teżisti ta' koppji u familji li żwieġ tagħhom tkisser. Jgħid li dawk li qegħdin jgħixu din ir-realtà ma ħaqhomx daqqa f'wiċċhom, iżda inkoraġġiment u strutturi kif suppost li jiggarantixxu rispett lihom anki meta żwieġ tagħhom falla. Mark Anthony Falzon jgħid li jekk ir-referendum ma jgħaddix, il-wedi vagi li saru kemm il-darba t-tissieħ tal-familji se jintesew minn dawk li żwieġ tagħhom spiċċa u li qed jippruvaw jiġbru il-biċċiet fl-assenza ta' strutturi u qafas legali għad-divorzju. Jgħid li huwa fl-interess tas-soċjetà li koppji ma jibqgħux jiġu sfurzati jirrikorru għall-annullament. L-antropologu Mark Anthony Falzon jgħid li s-sens komuni jitlob li fl-interess ta' tfal li għandhom ġenituri li żwieġ tagħhom spiċċa li l-firda tiġi regolarizzata b'mod responsabbli.